Mad-dissa tal-ġimgħa filgħodu propju fjum il-ġimgħa l-kbira ingħata bidu għal maratona ta' Puttinu. Maratona li hija essenzjali sabiex jinġabru fondi bilan li jkun konkluż il-proġett il-ġdid ta' Puttinu f'Londra. Sa 20 sena ilu l-pazjenti flimkien mal-qraba tagħhom li kellhom bżonn isifru għal kura fl-Ingilterra kellhom ifittxu jħallsu għall-akkomodazzjoni tagħhom. Dan kien iżid mad-tbatija li kienu diġà għaddejjin minnha. Puttinu Cares kien mess ma' din il-problema u ħass il-bżonn li jipprova jsib mezz kif jgħin f'din is-sitwazzjoni. Il-fondazzjoni kienet taħdem ma' tfal morda bil-kanċer u matul is-snin Puttinu fetaħ ukoll għajnuna għall-adulti. Waqt din il-maratona tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li stqar l-importanza ta' Puttinu Cares għall-poplu Malti u Awċi. Kemm huwa isbaħ meta nkunu qegħdin ngħinu lil Puttinu biex inwiżnu intaffu id-dbatijiet tan-nies li llum għadhom magħna li għadhom ħajjin u nistgħu ngħinuhom. Nistgħu ngħinuhom biex forsi anke nsalvawlhom ħajjithom. L-isbaħ ħaġa hija li Puttinu tista' tafdah. Tista' sserraħ rasek li l-flus li ħatat lil Puttinu se jintużaw għal ġid. Se jintużaw biex ifiqu n-nies. Se jintużaw biex jagħtu ħajja ġdida lit-tfal li jkunu mardu. Dak hu s-sabiħ ta' Puttinu. Għalhekk nawgura, però wkoll nappellalkom biex illum tkomplu tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom il-Puttinu jew ninaqdu bħala poplu wieħed biex ngħinu lil Puttinu jgħin lil dawk in-nies li jkunu għaddejjin minn din id-diffikultà. Min-naħa tiegħu waqt il-maratona l-Arċisqof Charles Scicluna offra appartament lil Puttinu Cares bħala tifkira għal Monsinjur Paolo Cremona li miet ix-xahar li għadda. F'messaġġ li għadda qal li kull darba li jżur il-pazjenti f'Londra realizza kemm huwa essenzjali is-sapport lejn Puttinu għaliex Puttinu qed ikun ta' għajnuna kbira għal Maltin u l-Awċin. Għal dastan sa nofsinhar intlaħqet is-somma ta' €1,000,000 bin-numru ikompli jikber bis-sekondi. Waqt din il-maratona tkellmu diversi persuni kemm dawk li huma stess kellhom bżonn għajnuna ta' Puttinu kif ukoll familja ta' nies li ġew fil-bżonn ta' Puttinu Cares li sfortunatament m'għadhomx magħna. Din il-maratona qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali kollha fosthom fuq Net Television u se tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl. Intant rekord ta' parteċipanti fil-lejl ta' ħamis ix-xirka attendew il-mixja ta' Puttinu. Ftit qabel nofs il-lejl eluf ta' persuni ħonqu l-pjazza tal-Mellieħa hekk kif aktar minn 10,000 ruħ ipparteċipaw f'din il-mixja tant mistennija tal-ġimgħa l-kbira bris il-Fondazzjoni Puttinu Cares.